L-investiment mill-Gvern fuq il-benefiċċji soċjali żdiedu b'aktar minn 700 miljun euro jew żieda ta' 90% meta mqabbel mal-2013, is-sena meta il-Partit Laburista tela fil-Gvern. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon, dan b'reazzjoni għal ċifri ippubblikati it-tnejn mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ is-sena l-oħra l-investiment fil-benefiċċji soċjali kien ta' aktar minn biljun u 300 miljun euro, żieda ta' 100 miljun euro fuq sena qabel. B'dan jagħmel tali investiment bħala l-akbar wieħed f'daqqa minn sena għall-oħra. Il-Ministru Falzon sostna li s-sena l-oħra issaħħu diversi miżuri soċjali waqt li ġew implementati oħrajn ġodda. Ġie spjegat ukoll li fatt ieħor interessanti li wassal għal din iż-żieda rekord kien l-investiment massiġġ fuq il-pensjonijiet hekk kif fl-aħħar 10 snin dawn żdiedu bitriplu. L-aħħar statistika tal-NSO bla dubju li hija statistika pożittiva immens, hija statistika li żgur fil-qasam soċjali tirrifletti dak li qal il-Prim Ministru, li din hija amministrazzjoni dan huwa gvern dan huwa partit li għandu qalbu fil-posti tajjeb. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Mark Musu sostna li l-akbar żieda kienet f'dawk li huma benefiċċji kontributorji imħallsin fuq dħul tal-persuna. Din hi bażikament skema ta' assigurazzjoni li tipprovdi diversi benefiċċji li inkludi dawk marbuti mal-pensjonijiet, il-benefiċċju tal-qatt u tas-sick leave. Iż-żidiet lill pensjonanti kollha u l-għajnuniet diretti lill familji, iż-żidiet fil-benefiċċji ta' Children's Allowance, l-In-Work Benefit, il-benefiċċju addizzjonali tal-kola u l-Carers Grant huma fost dawk l-aktar benefiċċji li waslu għal din iż-żieda fl-investiment.